Fl-aħħar sigħat 138 persuna oħra fihom il-COVID-19 pajjiżna, filwaqt li feġġew 124 każ minn fost 3043 test. Dan ifisser li 96% tat-testijiet ġew fin-negattiv, filwaqt li 4% tat-testijiet ġew pożittivi. Dan tħabbar mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci waqt l-aġġornament ta' kull ġimgħa. Qalet ukoll li feġġew 3 każijiet mill-varjant tal-coronavirus li feġġ fir-Renju Unit. Dan tħabbar ukoll mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fehn fuq Twitter. Dawn huma żewġ barranin li waslu f'pajjiżna fit-19 ta' Diċembru u anzjana Maltija ta' 75 sena. Dawn kollha bħalissa jinsabu f'iżolament. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika fakkret li twaffqu titjiriet lejn u minn ir-Renju Unit u dawk li jaslu qed jittieħdilhom test u jitpoġġew fi kwarantina mandatorja. Waqt l-istess aġġornament il-Professur Gauci ħabbret kif il-barijiet u l-każini se jibqgħu magħluqa sal-ewwel ta' Frar. Bars u l-każini jibqgħu magħluqin, infatti aħna propju llum tiġi ppubblikat ukoll l-avviż legali fejn dan l-avviż legali jiġi mġeddet propju sa l-ewwel ta' Frar. U allura kemm il-każini u kifkom il-bars għandhom jibqgħu magħluqin. Fost il-każijiet pożittivi tul din il-ġimgħa kien hemm ukoll 8 anzjani rriżultaw fil-pożittiv wara attendew tombla u ikla flimkien għaż-żminijiet tal-festi. Kollha jinsabu f'qada stabbli. Fl-istess ħin 70 anzjani oħor kellhom joqogħdu kwarantina wara li attendew l-istess attività. Nerġa' nappella lill pubbliku bħalissa mhuwiex żmien li nagħmlu dawn l-ikliet speċjalment ninvolvu lill-anzjani għax hemmhekk inkunu qegħdin impoġġuhom f'riskju. F'dan l-ewwel aġġornament minn wara tlaqmet l-ewwel persuna f'pajjiżna kontra l-COVID-19 nhar Aħad li għadda, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet kif dan il-vaċċin jaħdem kontra l-varjant tal-coronavirus. Fuq il-varjant nafu li dan milux ħafna magħna però bħal medna l-impatt ta' dan il-varjant li sabu huwa li sabu li jkollu impatt fuq it-trasmissjoni. Sa issa ma sabu l-ebda impatt. La fuq kemm jista' jkun iktar qawwi, ġifieri kemm ikun sever iktar dan il-virus. U anqas issa ma sabu l-ebda impatt fuq dak il-vaccines li għandna bħalissa preżenti.